15-il sena ħabs. Din hija l-kundanna li ngħata Vince Muscat wara li t-tlieta fil-qorti ammetta li qatel lill-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Dan ifisser li wara patteġġjament li sar il-koħħu ma natax il-pjena massima dik ta' omor il-ħabs. Is-sentenza ngħatat wara li f'termini legali sar il-patteġġjament fuq il-pjena. Dan peress li Muscat magħruf bħala l-koħħu ta' informazzjoni utli mhux biss fuq dan l-omiċidju iżda wkoll biex jissolva l-każ tal-avukat Carmel Kirkhope li kien inqatel fl-2015. Net News huwa infurmat li Muscat ta' informazzjoni importanti lill pulizija li waslet għall-arrest tal-persuni li jmexxu l-kumpanija Maxar. Il-koħħu indika lill pulizija li Robert Aġus, ħuħ Adrian u Jamie Vella kienu fornewlhom l-apparat splussiv. Fil-fatt rapporti indikaw li huma ġew arrestati tlieta stess. L-akkużati l-oħra Alfred De Giorgio ta' 55 sena magħruf bħala l-Fulu u ħuħ George De Giorgio ta' 57 sena magħruf bħala ċ-Ċiniż għadhom qed iwieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom. Għalihom qed jidher l-avukat William Kuxkieri. Ir-raba persuna brabta ma' dan il-qtil Jorgen Fenech kien tressaq kważi sentejn wara li tressqu Muscat u l-aħwa De Giorgio. Fenech kien tressaq fl-20 ta' Novembru tal-2019 u ġie mixlib kompliċità fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Jekk jinsabu ħatja huma jispiċċaw jiġu kundannati għal omorhom il-ħabs. Involut f'dan il-qtil kien hemm ukoll il-middleman Melvin Teuma li jizda ngħata l-proklama mill-istat bi skambju għall-informazzjoni dwar il-każ. Għall-familja Caruana Galizia qed jidher l-avukat Jason Azzopardi bil-prosekuzzjoni titmexxa mis-Supretendent Keith Arnaud u l-Ispettur Kurt Zara. Fil-qorti l-avukat Jason Azzopardi ara dikjarazzjoni tal-familja Caruana Galizia fejn intqal li Vince Muscat ċaħħad lil Daphne Caruana Galizia mid-dritt tal-ħajja u milli tgawdi lill-familja u n-neputijiet li twildu wara l-inqatlet. Il-familja però qed tesprimi tama li dan il-pass jista' jwassal għal ġustizzja sħiħa. Brabta ma' dawn l-iżvilupp il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg permezz ta' post fuq Facebook saħaq li l-koll għandna nibqgħu nassiguraw li toħroġ il-verità kollha dwar dan il-qtil. Qtil li minħabba fih pajjiżna sofra ħafna.